Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Fl-ewwel sitt xhur tal-2022 l-investiment dirett barrani f'Malta żdied b'2 biljun euro. Dan ħareġ minn stħarriġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juri wkoll li meta mqabbel mal-istess perjodu ta' sena ta' qabel kien hemm żieda ta' kważi 430 miljun euro. L-NSO qal ukoll li sa Ġunju tal-2022 l-investiment dirett barrani f'Malta kien jammonta għal 208.6 biljun euro. Dan ifisser żieda ta' 8.3 biljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2021. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika spjega li ż-żieda fl-ewwel sitt xhur tal-2022 fl-investiment dirett barrani f'Malta kienet l-aktar marbuta ma' attivitajiet finanzjarji u ta' assigurazzjoni li bejniethom jammontaw għal 97.6% mit-total tal-investiment barrani f'Malta. Intant matul l-istess perjodu ta' 6 xhur l-investiment totali tal-Maltin f'pajjiżi oħra ammonta għal 3.2 biljun euro. ċifri tal-NSO juru li f'Ġunju li għadda l-investiment totali li kellhom il-Maltin f'pajjiżi oħra kien jammonta għal 57.8 biljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kompla jirrapporta li kważi 99% tal-investiment tal-Maltin f'pajjiżi oħra kien fis-servizzi finanzjarji u fil-qasam tal-assigurazzjoni.